Li daħal iġi l-petrolju u li għax ħobs, ma kienx hemm, il-ħobs nofs kwart il-kbar u t-tfal nofs kwart kienu jtuhom, ma nafx niftakarx eżatt, imma nofs kwart iflatat minn snin ma kontx nikol ħafna, ma x'inti tolbok tgħidlek issa nġibu xi ħaġa oħra, u xi ħaġa oħra qasi kien ikun hemm anyway. Dik hi. Le, le. Dejjem sibna, dejjem xi ħaġa dejjem għamlet. Dejjem, anke konna tagħmel is-sweet. Kienu is-sweet jew semolina basta toqlija ta' ma ta' xejn, ma insomma, ma almenu timla l-istonku. Tfal żgħar, hekk nitimgħuhom il-bejbi sa, semolina biss. Jiġifieri ma kienx hemm minn dak li tiftakar il-biża' li jekk ma jidħolx il-homeboy. Ejwa, yes, kien hemm kienu jitolbu li jidħol xi ħaġa li l kien hemm dik il-Biżanzi kienet jgħidulek ħafna biex titlob biex jidħol il-ġitu. Ejwa, u anke hemmhekk jiena dejna kien hemm ħafna bdiewa kellhom il-qamħ ix-xejr. Kienu jtuna naqra xejr ta' biex nidħluha bil-ġismu bil-meris, imma kienu jgħidu ħobs ta' xejr, tiekolu. Jittuk ix-xejr u mbagħad nidħluh fil-meris hekk. Tagħmel xi ħaġa bieħu, tagħmel jew ħobs jew issajru hekk. Mbagħad il-Knisja mbagħad għamlet ġew is-sorijiet u tal-mużew u għamlu ħellu ma nafx issa ngħidu l-oats illum. Il-xhur dak iż-żmien għalina kien speċi. Jagħmlu bit-sukkor u biż-żejt. Xi ħaġa kienet għax imbagħad immort nara jien x'inhu jtuna. Kienu l-xhura tal-wita u tal-qamħ bit-sukkor u żejt. U jagħmluh fil-forn u jtuna pasta żgħira hekk. Ġifieri kienet daqsxejn nibsa. Ejfa, dik oħra dik. Iva, oġġetti, kont żgħira għax tara bejbi, ma konniex nafu mied vera, xejdulek mied, jagħmlu dik is-sorbi ta' fin-nisa jwersqu hekk. Jixtru l-bejbis jaħassru hemmhekk fix-shelter. Mbagħad jgħidu mied ta' jew issa ngħidu stillborn. Mbagħad jiġu l-irġielu jipplakaw il-mara u n-nisa jduru magħha u hekk. Iva, l-bejbis kienu jmutu, yes. Kienu jmutu ħafna bejbis. U anke tewmin, jiena rajt tewmin ġo kaxxa tal-kartun, ħdej xulxin hekk. Ishom pupi kienu. Dak li għandi stampaġġo moħħi. U xi ngħid it-tfal jgħidulek ma forget it. Possibbli.